It-tnejn il-Gvern ippreżenta white paper dwar il-finanzjament tal-partiti. Dan bilan li wara konsultazzjoni mal-pubbliku sas-sajf li ġej tidħol fis-seħħ il-liġi li permezz tagħha għandha tiżdied trasparenza b'regoli ċari li jorbtu kemm lill-partiti kif ukoll il-kandidati tagħhom. Dwar il-white paper preżentata tkellem il-Kummissarju għal-Liġijiet Franco De Bono illi waqt Breakfast News fuq One fisser kif il-liġi ser tirregola d-donazzjonijiet li jingħataw lill-partiti politiċi u għamilha ċara li l-Istat mhux ser ikun qed jiffinanzja lill-istess partiti politiċi. Din il-liġi ma tikkontemplax finanzjament mill-Istat. Punto e basta. Il-Kummissarju għal-Liġijiet Franco De Bono wera sodisfazzjon għal fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jaqbel fil-prinċipju ma' liġi li tirregola l-finanzjament tal-partiti politiċi. Noħu gost nara fuq il-front page tal-Independent ukoll aħbar pożittiva ħafna noħu gost biha li anke l-Partit Nazzjonalista jaqbel fil-prinċipju mal-proposti tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partit. Iżda Franco De Bono nnota wkoll li meta kien fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista ma għamel xejn dwar dan. Tant li l-abbozz ta' din il-liġi li kien preżentat fil-Parlament minn Franco De Bono stess fis-sena 2012 tħalla fuq l-iskaffa. Franco De Bono fisser kif il-liġi tal-finanzjament tal-partiti hija essenzjali għat trasparenza u l-governanza ġusta u spjega lan ta' din il-liġi li fi kliemu stess tħares l-interessi ta' kulħadd. Din il-liġi se timpinġi billi tagħmel toħloq iktar trasparenza li huwa fl-interess tad-demokrazija kemm tal-partit politiku, kemm tal-elettorat, kemm tad-donatur. Lid-donatur huwa importanti li jkun jaf il-flus li qed jagħti fejn qed imorru. Liġi li fi kliem il-Kummissarju għal-Liġijiet Franco De Bono għandha twassal biex tonqos il-korruzzjoni f'pajjiżna. Propjament hemm konnessjoni intima bejn nuqqas ta' din il-liġi u eventwali possibiltajiet ta' anka korruzzjoni fejn tagħti flus biex forsi eventwalment tieħu xi ħaġa lura. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti ser twassal għal aktar trasparenza fit-tmexxija ta' pajjiżna u Franco De Bono wera sodisfazzjon għal fatt li l-Gvern preżenti ma kaxkarx saqajh dwar kwistjoni daqstant importanti. Dan juri biċ-ċar l-impenn tal-Gvern li jiġġieled il-korruzzjoni illi jikkuntrasta bil-kbir mal-mod kif kien mexa l-Gvern Nazzjonalista li minkejja li kellu qudiemu l-abbozz ta' din il-liġi baqa' ma daħħalix fis-seħħ.